waħda milux ħafna Emme ħolom ħolma. Fija kien hemm dudu kbir u sabiħ ħafna. Qatt ma kien ra bħalu. Kemm kien jidher tajjeb. Tarleħ biex jaqbdu u jieklu. Imma f'daqqa waħda dan id-dudu ma baqax dudu u minflok sar Bonġu Emme. Omt? Jaqgħu kont qed toħlom xi ħolma sabiħa? Tgħidlix li kont qed toħlom li qed tiekol dak id-dudu aħdar u sabiħ? Hux? Le, ma nħallikx. Jekk narak ħdejn dudu bħal dak, ma nħallikx. Nibda nkantalek sa m'għandek hekk ara. La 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 la. Jew inkella nibda nsaffar u nsaffar hekk ara. Għax, Emme, ara, għandek bżonn tkun taf li dan dudu speċjali. Iva, irrid nagħlmek dwar taf xejdulu? Xat. Dak id-dudu leħlon bih jgħidulu xat u jinbidel u jsir xi ħaġa sabiħa ħafna. Taf xi jsir? Le? Le? Laqqas? Le! Fejn insejjer b'moħħok? Ma tarax? Mela dudu bħal dak jista' jsir il-junfant? Mela ma jgħallmukom xejn l-iskola? Skużani, mhux hekk rid ngħid, naf li l-iskola tieħu gost u naf kemm titgħallem affarijiet sbieħ, imma issa din se nallimilek jien. U allura hemm bżonn noħorġu dawra fil-kampanja. Emme! Iqaf! Ara ma tagħmilniex xi waħda? Rajtu xi ġmiel ta' kuluri għandu? Rajtu kemm hu spejjaħ? Issa għandek tkun taf x'kejken tiegħi li dak id-dudu kien bajda żgħira ħafna u mbagħad sar dudu żgħir u mbagħad beda jiekol u jikber u it-taraħ jiekol. Sakemm idum xad mhux se jagħmel xejn ħlief jiekol u Emme, fejn insejjer? Sintendi, jrid joqgħod attent li ma jiklux xi ħadd bħalek. M'hemm xi ngħidu. Sar il-ħin hux, tlaqna d-dar. Darb'oħra nkompli ngħidlek kif jinbidel ix-xagħat. Emme, tiftakru x-xagħat li rajna ftit tal-jemilu? Xxxx! Tqajmux! Dak l-istess xagħat. Issa rieqet. Iva, Emme. Għedtlek li dak ma jibqax dudu imma jsir xi ħaġa oħra. Tiftakar? Issa rridu nistennew u naraw x'se jsir. Xi tgħid? Le, mhux se ngħidlek għalissa. U tantx tajja għax tqajmu. Issa rridu nieħdu paċenzja nistennewh jistrieħ wara li jkun kiel ħafna. Imbagħad narawh joħroġ minn dik il-fostqa. Imma trid ħafna paċenzja, Emme.
Ara emme! Il-fost qed tinqasam. Ħares sew. Hemm xi ħaġa fiha. Min jaf x'inhu? Le, m'għandikx għalfejn tibża'. Issa tara kemm se jkun sabiħ dak id-dudu aħdar li rajnieh jiekol u mbagħad sar pupa u tgħid kemm ilu rieqed. X'waħda din? Dak x'inhu? Dak farfett! Farfett miżbieħ nett!